Minn meta r-ristoranti fetħu mill-ġdid, l-istabilimenti tal-ikel ġew maħnuqa b'kontrolli mill-Awtorità tat-Turiżmu. Infurzar li qed jiġi deskritt bħala wieħed bla sens meta l-pubbliku jista' faċilment jinġabar f'avvenimenti tal-massa bla ebda restrizzjoni ta' xejn. Hekk iddikjarat l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering fi stqarrija qibsa fil-konfront tal-Gvern huma saħħu li wasal iż-żmien li l-entitajiet relevanti b'mod partikolari l-Ministeri tat-Turiżmu u tas-Saħħa jikkonsidraw mill-ġdid il-pożizzjonijiet tagħhom u jdaħħlu l-istess kundizzjonijiet għall-lukandi u r-ristoranti għaliex dawn tal-aħħar jirrappreżentaw lejxin ta' ħafna. L-Assoċjazzjoni tal-Catering qalet li l-firxa riċenti tal-COVID-19 waqt avvenimenti tal-massa li kienu permessi li jsiru wkoll f'lukandi twassal għal dubju dwar ir-relevanza tal-miżuri stretti ta' social distancing u l-użu ta' maskri fir-ristoranti u ma staqsew jekk ċertu miżuri hux applikati b'mod inġust meta wieħed jikkonsidra li dawn mhux ikunu imposti f'kull sitwazzjoni. L-Assoċjazzjoni tal-Catering komplit tgħid li din is-sitwazzjoni segwi sensiela ta' differenzi oħrajn bejn l-istabbilimenti tal-ikel u stabbilimenti simili li jinsabu fil-lukandi. Huma stqarru li ristoranti li jiffurmaw parti minn lukandi huma inġustament iffavoriti f'termini ta' leġislazzjoni dwar l-impjiegi anke fejn jidħlu ħlas ta' sigħat tax-xogħol. Bl-istess mod, l-Assoċjazzjoni tal-Catering innotat li persuni impjegati fir-ristoranti tal-lukandi baqgħu eliġibbli għas-suppliment ta' €800 fix-xahar mill-Gvern filwaqt li s-suppliment relatat ma' impjegati tar-ristoranti indipendenti naqas għal €600 fix-xahar.